il-Konċilju Vatikan II 60 sen ilu. Il-Konċilju huwa dik il-laqgħa li kienet saret 60 sen ilu Ruma meta ltaqgħu l-isqfijiet kollha tad-dinja flimkien biex jiddiskutu l-ġejjini tal-Knisja. Dak il-Konċilju. F'dak il-Konċilju f'wieħed mid-dokumenti importanti jissejjaħ Lumen Gentium, jiġifieri l-Knisja dawl Lumen Gentium tal-ġnus. L-isqfijiet f'wieħed mill-kapitli qalu xi ħaġa importanti fuq il-Madonna, fuq Marija. U qalu Marija hija ixbija. Tafu x'inhi ixbija? Ixbija l-istampa u l-mudell ta' xiex tal-Knisja. Tal-Knisja mhux il-Knisja tal-ġebel, imma tan-nies tagħna, tan-nies li nemmnu. Marija hija ixbija, mela ritratt stampa tagħna Marija ixbija. U mudell mela r-ritratt jirrappreżenta il-preżent, jgħid kif aħna qegħdin issa u minn fejn ġejjin dik ixbija. Il-mudell fejn sejrejn. Il-mudell jitkellem dwar il-futur. Allura Marija hija ixbija u l-mudell. Imma din Marija min hi? Min hi Marija? Aħna kif niġġudikaw il-xulxejn? U ngħidu dak qalbu tajba, dak nervuż, dak bniedem paċenzjuż. Kif niġġudikaw il-xulxejn? Niġġudikaw il-xulxejn mill-esperjenza li aħna nagħmlu ma' xulxejn, mir-relazzjonijiet ta' bejnietna. Kif inkunu nafu min hi Marija? Biex inkunu nafu x'jiġifieri Marija stampa, xbija u mudell. Jekk mhux mill-mod ta' kif titkellem fil-Vanġelu u mill-mod ta' kif iġġib ruħha fil-ġrajiet tal-Vanġelu. Aħna nafu min hi Marija mir-rakkonti tal-Vanġelu u minn dak li qalet hi stess u li ġie miġjub lilna mill-Evanġelisti. Jien illejla nixtieq naqbad biss. Innu li għamlet Marija fil-Vanġelu, l-innu tal-Magnificat. Kieku jkollna noddu l-kliem kollu li qalet Marija fil-Vanġelu nsibu 145 kelma. 145 kelma, 145. 105 minnhom, 105 minnhom minn dan il-kliem qalitu fil-Magnificat. Kieku jkollna nirriflettu l-Magnificat u ngħidu imma mill-Magnificat x'ritratt ta' Marija joħroġ? X'istampa ta' Marija toħroġ? Min hi Marija mill-Magnificat? Nippruvaw nirrispondu għal din il-mistoqsija. Għaliex għax din tenna mbagħad nindunaw x'jiġifieri allura il-Knisja. Fi kliem ieħor x'jiġifieri aħna bħala komunità nisranija. Aħna kif aħna llum u aħna kif għandna nkunu. Marija ixbija u mudell tagħna. L-ewwel qabel kollox din it-talba tal-Magnificat li tirrakkonta li tgħid Marija, li titlob Marija, li tanni li tkanta Marija, tgħidha wara li tisma' il-kelma tal-Alla. Wara li tisma' l-kelma tal-Anġlu. Il-Vanġelu li smajna llum propru jfaħħar lill-persuna li tisma' l-kelma tal-Alla u twettaqa u tpoġġiha fil-prattika. U l-ewwel ħaġa li għamlet Marija fl-istorja tal-Vanġelu kienet il-mara li tisma' il-kelma tal-Alla. U dan xi fisser għalina li l-ewwel u l-iktar ħaġa importanti u l-iktar ħaġa fundamentali għal Kristjan għal min jimxi wara Ġesu hija illi jisma' il-kelma tal-Alla bħal Marija. Mhux jisma'ha biss. Marija ma semetix biss, imma wkoll aċċettat il-kelma, laqieta l-kelma u għexita l-kelma ikun minni skont kelmtek. Għax jien il-qaddejja tal-mulej, hekk qalet Marija. Mela l-ewwel karatteristika, l-ewwel kwalità li tidher qudiemna minn Marija li hija xbija tagħna u mudell tagħna hija l-mara li tisma'. Il-mara li tisma' l-kelma. Interessanti ħafna fil-Magnificat f'dan l-innu tant sabiħ
Marija hija mara, issa nispjegah, mara deċentrata, ħanispjegah. Kelma komplikat imma tfisser xi ħaġa sabiħa tassew. Jiġifieri mara deċentrata, mara li mhix ikkonċentrata fuq anfisha, mhux bħali fuq l-inkwiet tiegħi, fuq il-problemi tiegħi, fuq id-diffikultajiet tiegħi, fuq kif nidher minn barra, fuq x'qalu fuq il-oħrajn, fuq mara deċentrata, mara li ma taħsibx assolutament fija kemm għandna bżonn ta' deċentrament kollha kemm aħna. Għax kollha kemm aħna ffukati blenti daqsiex fuqna nfusna u fuq l-oħrajn, fuqna nfusna u fuq l-oħrajn. Din il-mara fuq min kienet iffukata, fuq min kellha lenti kbira, tafu fuq min? Fuq Alla. Fuq Alla. U hawn Marija tidher qudiemna mhux biss bħala l-mudell ta' dawk li jemmnu, imma tidher qudiemna bħala l-mudell tal-bniedem matur, il-bniedem matur, skont il-psikoloġi, mhux dak li huwa kkonċentrat fuq innifsu, kif jidher kif ma jidirx, kif jikkummentaw fuq l-oħrajn, mhux dak huwa l-bniedem matur. Il-bniedem matur huwa dak il-bniedem li huwa moti totalment għal xi ħaġa oħra, il-barra minnu. Fil-każ ta' Marija, mogħtija totalment għal Alla. Dan hu l-bniedem matur. U tantu hekk li lil Alla ssejjaħlu berba' titli sbieħ fil-bidu ta' din it-talba. Ruħi aħna ngħidu tfaħħar. Traduzzjoni iktar litterali, ruħi tkabbar. Ruħi x'jiġifieri ruħi? Il-persuna tiegħi, il-ħajja tiegħi, l-istorja tiegħi. Dik hija l-kelma ruħi. Tkabbar lil min? Mhux li lil-nifsi. Tkabbar lil-mulej. U l-kelma mulej użata hi traduzzjoni bil-Griek tal-kelma Adonai. Il-Lot meta kienu jsemmu lil-Alla, l-isem ta' Alla huwa Yahweh. Imma billi tal-isem huwa sagru għaddejs, kull darba li fil-Bibja fl-Iskrittura hemm il-kelma Yahweh, x'jagħmlu? Jaqbsuha din il-kelma. Qatt ma jgħidu għall-kelma Yahweh u minn floka jgħidu Adonai, imbierek ikun ismu. Għalfejn dawn id-dettalji? Għax Alla tagħna veru għamil nieħta ġewwa ħafna. Alla tagħna veru sar bniedem u sar wieħed minna u bħalna. Imma kultant aħna għamilni wisq casual lil Alla tagħna. Ġibni wisq wieħed minna wieħed bħalna. Ġibni wisq wieħed li tista' tirraġuna miegħu, tagħmel kompromessi miegħu, tiddjaloga miegħu. It-traxxendenza ta' Alla fi kliem ieħor illi Alla u l-fuq minna, li Alla u Alla u aħna bnedmejn bil-mod ma' żmien spiċċat. Ma' żmien spiċċat. Dak li qabel konna ngħidulu l-biża' ta' Alla. Alla u kollox, Alla u l-ħallieq. Marja kienet konxja minn dan kollu, illi Alla hu l-kbir. U allura bil-ħajja tagħha, l-uniku dmejr li ħasset li kellha, dak li kellha tagħmel f'ħajjitha kien xi ħaġa waħda biss, li tkabbar lill-Alla Adonai. Il-Lot meta jgħidu l-kelma Adonai, wara jgħidu xi ħaġa oħra kull darba. Ikun imbierek ismu. Kull darba. Ma jgħidux il-kelma Yahweh, it-tetragramma, li hija l-kelma li għalihom tant hija sagra, il-mod ta' kif Alla tkellem fuq u qal li jismu lil Mosè, isemmu l-kelma Adonai u dritt warajja jkomplu. Ikun imbierek ismu. Allura Marija diġà kellha din is-sensazzjoni bħala persuna ta' distanza li hemm bejna u l-mulej, bejna u bejn Alla. Iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu, iċ-ċokon quddiem il-kobor, quddiem il-mulej. Iċ-ċokon huwa innu lill-umiltà, innu liċ-ċokon tal-bniedem il-manifikat, innu liċ-ċokon tagħna salvat, imkabbar, beħlus minn Alla li jħobbna. Imbagħad Marija lill-Alla issejjaħlu is-Salvatur. Is-Salvatur tiegħi, ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej. U l-ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla, is-Salvatur tiegħi. Hija traduzzjoni bil-Griek ta' kelma oħra sabiħa li kollha kemm aħna nafuha.
il-kelma Jexuwa, il-kelma Ġesu. Ġesu ikun ismu għax hu jsalva lill-poplu tiegħu, qallu l-anġlu lil Ġuseppi fil-Vanġelu ta' San Mattew. Jexuwa, Ġesu għas-Salvatur. U allura Marija hawnhekk tippreżenta ruħha bħala dik li għandha bżonn tkun salvata. Iċkejkna quddiem Adonaj, quddiem Alla, quddiem il-kobor, u issa il-mara li għandha bżonn tkun salvata quddiem is-Salvatur, quddiem Jexuwa, quddiem Ġesu. Dawn huma s-sentimenti ta' dik il-mara illi llum qegħdin niċċelebraw it-teħejt tagħha fis-sema, it-tluħ tagħha fis-sema. U iktar kif issejjaħlu Marija lill-Alla. Issejjaħlu il-qawwi, is-setan, ruħ jitfaħħar il-kobor tal-mulej. U l-ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla is-Salvatur tiegħi għax hu xeħet għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva minn issa l-qudiem kull nisel jibda jsejjaħ li ħinja. Għax is-setan għamel miegħi ħwejjeġ kbar. Hawnhekk toħroġ kelma oħra. Meta Marija lill-Alla ssejjaħlu s-setani u iktar tard issejjaħlu l-qaddejs, mhix qed tgħid aġġettiv kif inhi sfortunatament fit-traduzzjoni li aħna nisimgħu, imma qiegħda tgħid isem propju. Il-kelma hi El Shaddai, dak li jista' kollox, l-onnipotenti, dak li huwa kbir, hija kelma ġejja derivattiv minn kelma oħra ludija għal-kelma muntanja għolja ħafna. Il-muntanja li inti qudiema tħossok xejn, quddiem is-seta, il-qawwa, l-isplendur ta' muntanja kbira, inti tħossok xejn. U Marija lill-Alla ssejjaħlu El Shaddai, is-setani li jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar. Allura Marija quddiem is-setani min tħossa? Lix-xurtjata. Intu jien aħna quddiem Alla, quddiem is-setani, aħna lix-xurtjati. Għaliex ix-xurtjati? Ix-xurtjati għax kull ma aħna u kull ma għandna tawlna hu. Ix-xurtjati għaliex hu jieħu ħsiebna, hu jaqbadna minn idejna, u jħares lejna mill-loli tiegħu biex jara jekk tonqosni xi ħaġa, u l-providenza. U dan Marija mhux biss kienet tafu, mhux biss kienet konvinta minnu, imma din kienet ħajjita kollha kemm hi, ħajjita kollha kemm hi. Tinsewx li aħna maħniex niċċelebraw mara illi ħajjita kienet faċli, li ħajjita kienet easy, tinsewx din ta'. Tinsewx din. U qed ngħidula l-imbirka fost in-nisa, is-sultana, ir-reġina tas-sema u tal-art, min din il-mara? Jekk mhux mara bħalek illi għaddiet mit-twejjir, mit-batijiet, mit-ċirkustanzi kollha tal-ħajja. Imma għaddiet mhux waħda, deċentrata, iffukata fuq Alla. U l-aħħar kelma l-qaddejs, il-qaddejs. Alla huwa l-qaddejs, kadox. Il-qaddejs illi quddiemu Iżajja jħossu midneb, il-qaddejs illi jient, anki l-istess Marija li kienet imnisla mingħajr ħtija tgħidlu l-qaddejs għax il-qdusija ta' Alla kienet wisq iktar tisboq il-qdusija u l-perfezzjoni tagħha minħabba l-umanità li tillimita l-istess kwalità, l-istess don li ta' Alla. Il-qaddejs. Allura Marija illum trid tiddaħħalna ftejt fil-bogħod li hemm bejn Alla u aħna. Ħafna drabi aħna ngħidu ma baqax sens ta' dnub fil-ħajja. Ma baqax sens ta' tajjeb u ħażin fil-ħajja. Kulħadd jagħmel li jrid. Imma mhux is-sens ta' dnub naqas. Naqas is-sens ta' Alla. U lil Alla ġibnieh wisq skont ix-xbija u skont il-miżura u l-qies tagħna. Lill-Alla maħniex inħalluh Alla kif qisitu, kif ratu, kif exitu Marija. U dan Alla u nikkonkludu, dan Alla li qalleb l-affarijiet, Alla li għandu valuri totalment differenti minn tagħna, Alla li ma jiflaħx bil-qawwa ta' driegħu lil min inizzel Alla, lil min inizzel lil dawk li huma mkabra mhux biss f'qalbhom. Traduzzjoni iktar litterali lil dawk li jidrilhom li huma xi ħaġa, lil dawk li l-apparenza
bl-apparenza tagħhom jippruvaw jingannaw lilhom infushom l-ewwel. Aħna kollha kemm aħna ċkejknejn bħal Marija, kollha kemm aħna ma niswew xejn bħal Marija, kollha kemm aħna għalkemm għandna d-dinjità u l-valur ta' wlied il-missier. Imma ħafna drabi xiġrilna. Ħafna drabi nippruvaw insibu l-valur u d-dinjità tagħna minn affarijiet oħra, minn ħwejjeġ oħra. Imma quddiem dan Alla tagħna il-maskli ma jireġgħux, il-maskli jaqgħu. U jekk jien nipprova nidher differenti aħjar isbaħ milli jien quddiem Alla din il-maskla taqa'. Tikxifni, Alla jikxifna. Dan hu l-kumplament tal-Magnificat. Inizzel lis-setana minn fuq it-tron. Minu setani, ħadd minna mu setani. Min għandu kontroll fuq kollox, ħadd minna m'għandu kontroll fuq kollox. Imma aħna ngħixu b'din l-illużjoni li għandna l-poter. Kull wieħed u kull waħda minna bil-mod tiegħu. Forsi hawn uħud minna, forsi l-ewwel wieħed. U x'hekk għax qiegħed fil-poter sa ċertu punt. Li nimlew rasna bis-siġġu, nimlew rasna bil-libsa, nimlew rasna b'ħafna affarijiet li ma jiswew xejn quddiem Alla, ma jiswew xejn quddiem Alla. U dan Alla tagħna x'jagħmel ukoll, mhux biss ma jiflaħx għall-maskli, għall-apparenza sabiħa li tipprova tagħti u taħbiti fija tagħna. Mhux biss ma jiflaħx għal min jidhirlu li hu xi ħaġa, allura jniżżel lill-potenti, lis-setanejn minn fuq it-tron tagħhom, imma wkoll jimla bil-ġejt lil minu bil-ġuħ. U l-Lonja se jsibu ruħhom xi darba oħra fil-ħajja arwenejn, b'xejn. Se jindunaw li l-isforzi kollha ta' ħajjithom, il-ħidma kollha, x-xogħol kollu jiswa sowf, ma jiswa xejn. Marija hija verament ġbija, hija verament ukoll mudell tal-ħajja tagħna nisranija. Ejjew ma nieqfux fil-festi. Il-festi importanti. Imma jkunu importanti jekk dak li aħna niċċelebraw minn barra inħalluh imisna ġewwa. Inkella ngħidilkom jien li Marija mhux tifraħ tinkett. Li Marija mhux tkawdi ma tinkwieta. Jekk il-festa tagħha stess ma sservejx biex aħna nidħlu fl-essenzjalità f'dak li hu ċentrali tal-ħajja nisranija tagħna. U hekk verament inkunu qegħdin niċċelebraw mhux biss it-tluħ tagħha fis-sema, imma wkoll biċċa mis-sema illum, biċċa mis-sema tagħna illum fl-art. Għalkemm għadna ħajjejn diġà nistragiljaw, nitħabtu biex ngħixu biċċa mis-sema, ngħixu b'dan il-mod, ngħixu balla fiċ-ċentru ta' ħajjitna mill-lum għalkemm għadna ħajjejn fl-art.